Il-Fondazzjoni għall-Iskel tada ġġornat lill-Ministru għall-Edukazzjoni Clifton Grima u lill-Ministru għall-Għawdex Clint Camilleri bix-xogħol ta' tisbieħ estensiv li qed tagħmel fl-iskola primarja ta' Kerċem. Il-Ministri żaru x-xogħol u ltaqgħu wkoll mal-istaff u mal-istudenti li bħalissa qegħdin jirċievu l-edukazzjoni fi skola temporanja magħmula minn klassijiet prefabbrikati tal-ogħla livell li qegħdin jippermettu li ssir trasformazzjoni sħiħa fl-iskola primarja tar-Raħal. Il-proġett se jissarraf fi spazji edukattivi moderni, aċċessibbli u komdi kemm fuq ġewwa kif ukoll fuq barra. Investiment fl-infrastruttura ta' din l-iskola, skola illi ilha imwaqfa lura mill-1921 u allura dan l-investiment li jisboq 3 miljun euro ħajkun qed jassigura illi jkun hemm l-għodod neċessarji sabiex dawn it-tfal jilħqu dak illi huwa l-iżvilupp sħiħ tagħhom. Skola li għandha mit-sena li bażikament ġiet stripped għal stat ta' shell form u qegħdin nagħmlu kollox mill-ġdid, refurbishment mill-qiegħ bis-servizzi kollha, air conditioning, lift shafts, sabiex ikollna s-servizzi kollha neċessarji li t-tfal tagħna jixrieqilhom illum il-ġurnata. Il-Ministru għall-Għawdex qal li x-xogħol fl-iskola f'ta' Kerċem ikompli jibni mal-investiment kbir li sar fil-kumpless edukattiv ta' Ravat u fl-iskola primarja tan-Nadur. L-istess bħal f'ta' Kerċem f'Għawdex xogħol simili ta' renovar qed isir fl-iskola ta' Żebbuġ.